Il-proġett tal-Interconnector li suppost kellu jitlessa taħt Gvern Nazzjonalista se jkun qiegħed jopera fi ftit tal-ġimgħat oħra. Ikkonferma dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt attività politika f'Isla. Il-Prim Ministru spjega li kien hemm ħsieb li dan jibda jopera f'Ġunju iżda l-ħidma bla qiegħda fuq dan il-proġett waslet biex dan jibda jaħdem xarejn qabel. Li irnexxielna li dan il-proġett inġibuh biex bħalissa qegħdin nittestjaw, anzi konna għamilna targets illi dan l-interconnector jibda jaħdem f'Ġunju li ġej u minn flok nittamaw li ħajkun qed jirnexxielna li sa ġimagħtejn tlieta oħra indaħluh fis-seħħ. Huwa fakkar li jekk kif il-Partit Laburista tela fil-Gvern ma sabx is-sodda lesta, anzi għal kuntrarju, Gvern ġdid sab proġett li ma kellux il-permessi neċessarji. Rid jinbidel ukoll il-post minn fejn irid jgħaddi dan il-kejbil għax oriġinarjament kif post qrib fejn hemm esplorazzjoni taż-żejt. Iżda grazzi għal diskussjonijiet mal-eks Prim Ministru Taljan Enrico Letta u dak preżenti Matteo Renzi inkisbu l-permessi meħtieġa. Huwa sostna kif l-Isla u l-bliet tal-madwar tħallew għarrieħhom u f'sentejn Gvern Laburista għamel xogħol li kien ilhom wiegħed is-snin bl-akbar pass ikun l-għeluq tal-Power Station tal-Marsa. Hawnhekk semma kif anke fuq livell Ewropew pajjiżna huwa minn ta' quddiem nett fil-qasam tal-enerġija. U dak li aħna l-Ewropa dniela tridu tagħmlu ftehim maċ-Ċiniżi, aħna għamilnieh. Tridu tagħmlu ftehim mal-Azerbajġan, aħna qegħdin naħdmu fuqu. Tridu tkunu tafu fejn sejrin, Malta sejra biex tkun l-aqwa fl-Ewropa, hemmhekk sejrin. Il-Prim Ministru esprima wkoll is-sodisfazzjon tiegħu għal ħidma li qed issir mill-Kummissjoni tal-Films. Hawnhekk ħabbar kif fi ftit tal-jiem oħra ħajitħabbar film ieħor li se jkun qed jinġibed f'pajjiżna. F'Isla l-Prim Ministru elenka bostoq oqsma fejn il-Gvern qed jikseb ir-riżultati u appella biex il-poplu jagħti vot ta' kuraġġ fil-11 ta' April. U għalhekk niġu hawnhekk qudiemkom bit-tiegħi sabiex nitolbukom li fil-11 ta' April li ġej toħorġu tivvotaw tikkonvinċu mqar persuna oħra li toħroġ tivvota u tivvotaw għal kandidati kollha tal-Partit Laburista u turu li verament Malta hija ottimista.